Fi Bla Kantunieri illum għandi miegħi il-Karmel u l-Dorti. Karmel, inti aktar kmieni ftit ġimgħat ilu ġejt arrestat il-Libja għal xejn bi żball. Ħanaraw ftit l-istorja ta' Karmel. Ftit tal-ġimgħat ilu fil-midja Maltija ħarġet l-aħbar li r-raġel Malti Carmelo Grech ġie arrestat il-Libja. Wara 21 ġurnata maqbud fil-ħabs fil-Libja, Carmelo nħeles u ġie lura Malta. Aħna ltqajna ma' Carmelo u b'mod esklusiv għalilna l-istorja kollha. 4 snin ilu, meta bdiet il-gwerra tal-Libja, Carmelo u t-tifel tiegħu telqu bid-dgħajsa tagħhom minn Malta għall-Libja biex b'mod volontarju jgħinu lin-nies fil-gwerra. Mexxejna minn Malta mediċina li bdiet ġejja kol kien jaf minn mad-dinja kollha, ikel u l-emergency staff. Emergency staff huma tobba biex jagħmlu operazzjonijiet qegħdin għall-isptarijiet ġewwa Miżurata. Marru l-Libja diversi drabi u kull meta kienu jaslu fil-port tal-Libja kienu jibdew iħottu l-affarijiet malajr għax kienu jafu li l-post kien perikolus. Imma ħafna drabi qabel jilħqu jħottu kollox minn fuq id-dgħajsa kienu jattakkawhom bil-missili. Waqt il-perjodu li tinħottu kienu jattakkawna bil-missili ġal port ta' Miżurata. U mhux l-ewwel darba, ġifieri kellna waqfu x-xogħol ħesrem u aħna naħarbu mill-port u l-ħaddiema li kien ikun hemm kien ikunu madwar 100 jitilqu bil-karozza tagħhom jew bil-coach. Waqt dawn l-attakki bil-bombi, Carmelo u t-tifel tiegħu kienu jkunu mwerwrin għax kienu jkunu jafu li hemm ċans kbir li jolqtuhom u joqtluhom. Naqbes minn fuq id-dgħajsa għall-art u nisken wara rota ta' trakkijiet minn dawk il-kbar. Ngħid almenu għandek xi lqalek ittifhem. Huma kienu jisparaw missili lejna u lejn tan-NATO, il-vapuri tan-NATO. Grazzi għal ħalina laqt maratuna, kien sar miraklu kull darba, għax anke meta konna nkunu fil-port. Ġieli jattakkawna bi 30-40 grad, taf inti il-grad huwa missila ta' qisu 0.5 of a meter. U ġieli ħabtu qudiemna l-ġemba tad-dgħajsa fuq l-art. Meta mbagħad għaddiet il-gwerra, il-gvern tal-Libja ftehim ma' Carmelo biex jagħtih ammont ta' flus bħala rikonoxximent ta' dak kollu li kien għamel man-nies Libjani fil-gwerra. Ammont ta' flus li kellu jkopri il-fuel li Carmelo uża biex jasal minn Malta l-Libja u lura. Ftit ġimgħat ilu, Carmelo mar il-Libja biex jiġbor dawn il-flus. Imma meta wasal il-Libja, minflok tawh il-flus, arrestawh u tafgħuh il-ħabs. Wasalna l-Abrak, għal-ħin ta' 3:45 filgħodu. Konna qegħdin ġiġa sagħtejn delay. Kif tħanna għall-immigration tal-Abrak. Ra l-passaport għalli din minn fejn ħadd tal-viża. Mill-airport ta' Miżurata. Għalli din għalli falsa dil-viża. Għetlu falsa, mill-immigration ħatta jien ma ħaddix bit-triq, għalli m'għandux jaqsam. Għalli minu il-persuna li kalla jitla għalik, għatlu ċertu wieħed Muhammad. Għalli fejjet, għatlu ċempiltlu maġiex, għatlu qabel mill-Abrak għalli li tjela l-airport. Insomma għalli dan mux xol, għalli aħna għedin part speċi fi gwerra u għek u ma nafdaw il-ħadd. Għalli jimxi miegħi. Tlaqna u f'nofsa triq, intqajna ma' żewġ karozzi tal-pulizija. Kellem magħhom li għandi viża falsa ta' Miżurata u it-transferini mill-karozza tiegħu għal karozza tal-pulizija. Dawn għajna sejrin u għajna ma' entratura kien hemm madwar 15 soldat armati. Għallu għandna wieħed Malti viża falsa. Il-viża li kellu Carmelo kienet tajba, imma l-airport ħasbuha falsa, issuspettaw fih u għalhekk arrestawh. Għallu li luggage, ftaħna l-luggage biex jaraw dan. Għalli computer, mobile, u li għandek dak għal fuq u l-ħweġ għal miegħek fiċ-ċella. Għedlu fiċ-ċella tlimla ħsad. Infetaħ l-ewwel bieb, infetaħ it-tieni bieb, u infetaħ it-tielet bieb u ġejna ġaċella kien hemm 6 min-nies Libjani. Meta fil-midja ta' Malta ħarġet l-aħbar li Carmelo ġie arrestat fil-Libja, il-mara u t-tfal tiegħu li kienu qegħdin Malta bdew jippruvaw iċemplulu biex jaraw jekk hux kollox sewwa. Imma l-gwardjani fil-ħabs tal-Libja ma bdewx iħalluh iwieġeb il-mowbajl.
Meta s-sib tajtu li fil-ħodu, ċempel it-tifel, kien imsifel l-Italja. U wieħed mid-diretturi għalli min qed iċempellek, għatlu t-tifel tiegħi. Għatlu nista' nirrispondi biex almenu ntihom informazzjoni li l-om li jiena qiegħed arrestat. Għalli le, mbagħad wara ftit ċemplet il-mara u l-istess, min qed iċempetlu l-mara. Nista' nirrispondi le. Carmelo jgħidilna li meta fl-aħħar irnexxielu jkellem it-tifel iż-żgħir, il-Libjani fehmu l-iżball li kienu għamlu u rranġawlu biex jeħilsuh. Imma sa dan it-tant f'Malta fil-gazzetti kienu qegħdin joħorġu ħafna stejjer li ma kinux vera fuq Carmelo. Il-Libjani bdew jarawhom, bdew jaħsbu li kienu vera u minflok ħelsuh mill-ħabs aktar intensifikaw l-interrogazzjonijiet. Li il-gazzetti bdew jirrapportaw dak kollu gideb fuqi li jiena ma kontx naf x'inhu jsir. U mbagħad huma n-naħa l-oħra iżidu l-investigazzjoni biex jaraw jekk dak li tgħidu l-gazzetti u vera minnu jew le. Carmelo dam 21 ġurnata fil-ħabs fil-Libja għal xejn. Imma jgħidilna li l-Libjani mxew tajjeb miegħu u meta ndunaw bl-iżbal tagħhom ħelsuh u ġabulu ajruplan privat biex itajru mill-Libja dirett tal-Malta. U batuli ajruplan, ġew tnejn tal-Foreign Affairs Maltin u kien hemm wieħed mill-ambaxxata Libjana bħala security. Tlaqna minn hemmhekk mill-Labrak għal Malta. Carmelo jgħidilna li kieku l-ġurnalisti Maltin għadu aktar attenti kif jirrapportaw l-istorja tiegħu, kieku trauma tiegħu fil-Libja kienet tkun ħafna inqas kera. Għax jiena nħoss li ma kienux il-ġurnalisti Maltin li ripportaw ħażin, ħafna ħażin fuqi. Kemm kont nagħmel? Bejt 3 tim, 5 tim li żjed. Kif intom issa Dorti, kif intom? Kif tgħid, iż-żmien itaffi, imma trauma li tkun għaddejt minnha, kull darba li tiftakar terġa' tgħixha. Inti x'ħassejt meta sirt taf li arrestaw? Aħna konna mitlufin, u mitluf hemmhekk u aħna mitlufin hawnhekk. Laqas taf se taqbad tagħmel. Qed li ġieli bżajt li mhux se jerġa' jiġi Ovvja. Kienu pajjiż fi stat ta' gwerra ma tistax tara x'ħajġri. U intom għandkom appell. Jiena nixtieq li il-medja joqogħdu aktar kawti u aktar bir-rispett meta jirrapportaw. Għaliex aħna dak li ikun għaddej minn żmien verament diffiċli. U min ikun qiegħed barra bħalma kien ir-raġel, iktar jagħmlulu ħajtu iktar diffiċli tifhem biex jinħeles whatever. Dan noħdu appell anke għalina bħala ġurnalisti għax stajna konna aħna dan l-iżbal jista' jagħmlu kulħadd. Tista' tkisser il-ħajja ta' xi ħadd. Mhux hekk. Nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna Dorti, Carmel, nixtieqilkom affarijiet mill-isbaħ fil-futur u grazzi ħafna tal-li qsamtu l-istorja tagħkom. Nixtieq nirringrazzja lil kull min issapportjana u għena biex ir-raġel l-imbaxxat, il-gvern minn kien biex ir-raġel reġa' ġi d-dar magħna. Nirringrazzjakom pubblikament il-Gvern Malti, il-Gvern Libjan, l-ambaxxata Libjana u speċjalment Ħabib Alamin, l-ambaxxatur u il-konslu ġdid li għeni ħafna ġewwa meta kont qegħdin il-ħabs. Bis-saħħa tiegħu kont inċemper spiss id-dar u l-kull minn ħadem biex ninħelles jien. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom. U nawgurawlkom kif qed ilkom affarijiet.